Il-negozjant Kris Bajada qal li ġie tradut mill-Kap Nazzjonalista Adrian Delia biex jiskappa d-delta investigazzjoni dwar allegazzjonijiet ta' ħasil ta' flus minn ċirku ta' prostituzzjoni f'Londra. F'intervista ma' sit l-Malta ftit wara li qam minn Koma, Bajada qal li baqa' xukjat meta skopra li l-ikbar ħabib tiegħu Adrian Delia allega li l-firma fuq dokument ta' kumpanija li fetħu flimkien kienet iffalsifikata. L-artiklu fuq is-sit jgħid li Delia rid jimplika li l-firma tiegħu ġiet iffalsifikata minn Bajada. Delia allega dan meta ġie rappurtat li l-FAI konkluda li kien hemm biżżejjed informazzjoni li tindika li kont tal-bank f'Jersey miftuħ minn Delia seta' ġie użat għal ħasil tal-flus minn ċirku ta' prostituzzjoni f'Soho. Bajada staqsa hekk: ma niftakar qatt li falsifikajt xi firem u ħadd qatt ma wurini xejn. Allura għalfejn Adrian qajjem dokument li kien ilu għand l-MFSA 15-il sena. Bajada u Delia saru ħbieb meta t-tnejn kienu l-università. War li gradwaw, Delia sar l-avukat ta' Bajada u aktar tard it-tnejn isseħbu flimkien fin-negozju. Fetħu diversi kumpaniji flimkien, fosthom il-kumpanija Frankef li dwarha Delia tjallega li l-firma tiegħu kienet iffalsifikata. Iżda Bajada sostna li l-kumpanija li fetħu flimkien m'għandax taqsam xejn mal-Qomt f'Jersey u li Delia għamel hekk biex idawwar l-attenzjoni minn fuqu fi żmien meta Bajada kienu wiċċu l fuq fis-sodda mitluf minn sensieħ. L-allegazzjoni ta' Delia waslet biex il-pulizija tagħmel tfittxija estensiva fid-dar tal-eks mara ta' Bajada Diana, oħt l-eks-kap nazzjonalista Busuttil. Mal-MaltaToday il-ħadd li għadda, Bajada qal li b'din l-allegazzjoni Delia rrid jitfattajn fuq il-predeċessur tiegħu Busuttil. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.